L-ewwel ftit sigħat tal-Papa l-ġdid bdew b'talb fil-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore. Wara qasam it-triq u mar fi skola fejn hemmhekk iltaqa' mat-tfal u mal-ħaddiema fit-triqithom lejn ix-xogħol. Aktar tard il-Papa Franġisku mar fir-residenza tal-qassisin fi Pjazza Navona biex jiġbor xi affarijiet personali u jħallas xi kontijiet. Fis-sigħat li ġejjin il-Kap tal-Knisja Kattolika mistenni jaħtar l-istaff tiegħu fil-Vatikan. U f'pajjiżna waqt il-programm Breakfast News fuq One, il-Vatikanista Frank Zammit iddeskriva b'dan il-mod lill-Papa Franġisku. Huwa Papa li rrid ngħid ħada l-isem ta' Franġisku, jiena narah joqgħod ħafna mal-karattru tiegħu. Huwa Papa li ipprova l-umiltà tul ħajtu kollha. Intant kienu bosta dawk il-persuni li batu messaġġi lill-Papa Franġisku. Iżda l-Arġentin ta' 76 sena, l-eks kardinal Jorge Mario Bergoglio, għandu sensiela ta' sfidi xi jiffaċċja. Fosthom l-iskandli li iqumu dwar abbuż sesswali u allegat korruzzjoni.